Ir-riformi soċjali huma dawk li jagħtu l-identità lil Partit Laburista. Kliem il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela propju fil-ġimgħa li fiha f'Malta ġiet iċċelebrata l-Pride Week. Fl-intervista fuq l-Istazzjon 1, Dr. Abela elenka n-numru ta' riformi li wettaq pajjiżna sabiex illum il-ġurnata Malta tinsab fuq nett tal-lista fejn jitlu id-drittijiet ċivili. Hawnhekk saħaq li l-Gvern jemben bisħieħ fl-ugwaljanza u għalhekk se jibqa' jimplementa aktar miżuri mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista li żgur se jkomplu jsaħħu l-qasam. Li nista' ngħid huwa li l-Gvern immexxi minni u jien ukoll, anzi jiena nemmen b'mod partikolari totalment konvint minn dak li qegħdin nagħmlu, għax nemmen f'din it-tema tal-ugwaljanza, nemmen illi ħadd ma jistħoqlu li jiġi diskriminat minħabba l-orjentazzjoni tiegħu, minħabba l-femiet tiegħu, u għalhekk dak li rajt il-bieraħ kienet ċelebrazzjoni tal-mixja li kellna f'dawn l-aħħar snin iżda ukoll laċċ illi nibqgħu nagħmlu dawn ir-riformi biex dejjem inkomplu nibqgħu fuq qudiemnet fejn idħlu l-qasam tal-riformi iżda primarjament il-qasam li jidħlu li jolqot id-drittijiet ċivili. L-għadda li ma' eluf ta' nies attenda l-Pride March fil-Belt, il-Prim Ministru għamel referenza wkoll għat-tneħħija ta' diskriminazzjoni kontra l-ġiel gej floti tad-dem, miżura li fi kliemu ġabet ferħ f'bosta. Intant fil-ġimgħa li fiha tħabbret il-mewt tar-Reġina Eliżabetta II, il-Prim Ministru fil-waqt li fakkar il-memorja tagħha innota l-imħabba u d-dedikazzjoni li kellha għal pajjiżi tal-Commonwealth fost l-oħrajn. Karatteristika importanti oħra tar-Reġina kienet l-importanza li tat lill-Commonwealth. Dan in-numru ta' pajjiżi li Malta huwa wieħed minnhom illi dari kienu jaqgħu taħt l-Imperu Ingliż u l-importanza tal-messaġġ li ta' dejjem ġewwa l-Commonwealth inkluż fiċ-ċogim li jinżamm kull sentejn tal-importanza ta' dialogu li inti tpoġġi madwar mejda u tsib is-soluzzjonijiet madwar mejda. U temi importanti mbagħad illi tqajmu fil-Commonwealth fosthom it-tibdil fil-klima.